Il-problema kontrollabbli tal-iskart qed tolqot ukoll il-Gżira Awċija hekk kif diversi toroq fil-lokalità ta' Marsalforn spiċċaw b'munzelli ta' skart mitluq ma' kullimkien. Kollox beda minħabba l-fatt li l-iskeda l-ġdida tal-ġbir tal-iskart mhux qed titħaddem sew f'din il-lokalità, skema li naqset mill-frekwenza tal-ġbir tal-iskart. Fil-fatt fil-passat il-borża sewda kienet tinġabar b'mod regolari, iżda issa b'din iskeda l-ġdida il-borża qed tinġabar biss darbtejn fil-ġimgħa. Kaġun tek peress il-lokalità ta' Marsalforn hija post turistiku u fis-sajf ikun hemm eluf ta' viżitaturi qed jispiċċa jinġema' ammont kbir ta' skart, dan apparti t-telqa li qed tiddomina din iż-żona u żoni oħra turistiċi madwar Għawdex kollu. Il-Kunsill Lokali ilu diversi xhur jilmenta mal-awtoritajiet sabiex jindirizzaw din il-problema tant serja, hekk kif issa skont kif qalulna numru ta' residenti fi triq in-Naħla u triq il-Borda saħansitra qed ikun hemm il-ġrieden, iżda sissa il-Kunsill baqa' bla risposta u mingħajr ebda soluzzjoni. Kunsilliera jispiċċaw jilmentaw għal fatt li l-Gvern qed ikompli jnaqqar il-poter tal-kunsilli lokali hekk kif il-kunsilli m'għadhomx responsabbli mill-ġbir tal-iskart iżda xorta waħda jridu jħallsu għal dan is-servizz.